Fil-katekezi tal-lum ħankomplu nirriflettu dwar il-teġdid li għandha bżonn il-Knisja, mod partikolari kif propost mill-Beatu Giovanni Paolo II fl-ittra li kien kiteb fis-sena 2001 feluq il-sena tal-Ġublew, ittra li ġib l-isem fil-bidu tal-millenju l-ġdid. Rajna li il-Papa Giovanni Paolo II propona bidu ġdid fil-Knisja, pero dan il-bidu rid ikun fi kliemu nibdew mill-ġdid minn Kristu. Kull tiġdid fil-Knisja rid iħodna lura għal persuna ta' Ġesu li tilqu minnu. U mbagħad il-Papa hemmhekk urina li dan ifisser illi nkunu qaddisin. It-tiġdid tal-Knisja marbut mal-qdusija li aħna insiru qaddisin. Qaddisin permezz tat-talb, rajna permezz tal-Ewkaristija, permezz ta' ċelebrazzjoni anka tal-Ewkaristija il-ħadd jum il-mulej, rajna l-bżonn kbir anka tas-sagrament tal-qrar f'din il-mixja, il-bżonn li nistrieħu fuq dak li l-Papa jidlu l-primat tal-grazzja, jiġifieri fuq il-grazzja tal-Alla. U llum ħanieħdu aspetti ieħor li l-Papa Giovanni Paolo II jagħtina f'din il-mixja biex nibdew mill-ġdid minn Kristu hija illi nisimgħu il-kelma. Żewġ affarijiet li Giovanni Paolo II hawnhekk qed jgħid anke ġest fit-titlu, nisimgħu mela qed immorru għas-smigħ u il-kelma tal-Alla, li nitalmu u li nkunu midħla tal-kotba mqazza, li nisimgħu ta' spiss il-kelma tal-Alla. Paragrafu 39 ta' din littra apostolika fil-bidu tal-millenju ġdid, Giovanni Paolo II jikteb dan li ħanaqra imbagħad wara jkollna ċans anke nirriflettu ftit dwaru. M'hemm l-ebda dubju li ma jistax ikun hemm dan il-primat tal-qdusija u tat-talb mingħajr is-smigħ imġedded tal-kelma tal-Alla. Minn meta il-Konċilju Vatikan it-tieni saħaq fuq is-sem tas-sew importanti li l-kelma tal-Alla għandha fil-ħajja tal-Knisja, sar progress kbir fil-mod kif wieħed jisma' bid-devozzjoni il-qari tal-Bibbja u jistudja b'attenzjoni. Il-Bibbja għandha il-post ta' unur li jxirqilha fil-liturġija tal-Knisja. L-individwi u l-komunitajiet issa qegħdin jagħmlu użu fil-wisa tal-Bibbja u fost il-lajċi hemm ħafna li jagħtu ruħhom għat-tagħlim tal-Bibbja bil-għajnuna prezzjuża tal-istudji teoloġiċi u bibliċi. Imma fuq kollox hija l-ħidma tal-evanġelizzazzjoni u tal-katakezi li qed tieħu ħajja ġdida mill-attenzjoni li qiegħda tingħata lill-kelma ta' Alla. Eżis ħuti, dan l-iżvilupp jeħtieġ li nkabbruh u nsaħħuh, ukoll billi niżguraw li kull familja jkollha kopja tal-Bibbja. Jeħtieġ fuq kollox li s-smigħ tal-kelma tal-Alla jinbidel flaqa li tagħti l-ħajja permezz ta' tradizzjoni antika, iżda li tibqa' dejjem valida, tal-lezzju divina li mit-test Bibliku tislet il-kelma ħajja li tqiegħed mistoqsijiet lil ħajjitna, turija triq u tagħtiha forma. Mela, l-ewwel ħaġa tgħidilna żistiji il-Papa Giovanni Paolo II li jekk irridu nagħtu l-importanza biex ikollna t-tiġdid fil-Knisja u għan il-ħajja qaddisa tagħna u tu il-ħajja ta' talb, qed jgħidilna li m'hemm l-ebda dubju, ġifieri dan tkun kundizzjoni essenzjali li mingħajrha ma nistgħux ngħaddu biex insiru qaddisin u biex nitolbu. Il-kundizzjoni hija li jkun hemm smigħ imġedded tal-kelma tal-Alla. Mhux ġast is-smigħ tal-kelma tal-Alla, Giovanni Paolo II qed jgħid, imma smigħ imġedded tal-kelma tal-Alla. Jiġifieri li aħna għandna bżonn kull darba nisimgħu mill-ġdid, nisimgħu b'mod ġdid il-kelma tal-Alla fil-ħajja tagħna. U dan is-smigħ imġedded tal-kelma, Giovanni Paolo II se jpoġġih fil-kuntest ta' dak li l-Knisja għaddiet minnu matul dawn il-50 sena, propju fil-Konċilju Vatikan it-tieni. Forsi wħud minnkom li tiftakru l-Knisja il-ħajja nisranija qabel
il-konċilju u dak li tiftakruha wara l-konċilju, naħseb intom stess tistgħu tgħidu dak li qal il-Papa. Sar progress kbir kif wieħed fil-mod kif jisma' bismih id-devozzjoni tal-Bibbja u jistudja. Qabel eżisti l-konċilju, forsi anke ħodt minnkom ta' ċerta ta' il-mod kif trabbejtu l-quddies, etc. Wieħed għajla kien jifhem dak li kien qed jiġi ċelebrat fil-quddiesa. Anka l-kelma talla ma kienx daqshekk fl-idejn, ma kienx daqshekk aċċessibbli, ma kienx hemm daqshekk l-istudju direttament fuqha qalb il-lajċi. Il-kelma talla kienet issa xi ħaġa għas-saċerdoti u n-nies kellhom aktar f'idejhom pereżempju rużarju, devozzjonijiet popolari. Issa Giovanni Paolo II qed jgħidilna li l-konċilju ġab bidla saħaq fuq is-sem tas-sew importanti li l-kelma talla għandu jkollha fl-ħajja tal-Knisja. Ma l-mistoqsija rridu nagħmlu hija din. Mu speċjali dawk li ftakru l-Konċilju Vatikan it-tieni. Din il-qabża seħħet ġewwa fina. Il-kelma talla saret ta' priorità, saret ta' importanza għalina fil-ħajja tagħna. Inti x'tippreferi? Tippreferi ħajjiet ta' qaddisin jew li taqra il-kelma talla, taqra l-Vanġelu? X'tippreferi? Tippreferi li inti titlob bid-devozzjonijiet li m'hemm xejn ħażin fihom infushom bħalma ħajja tal-qaddisin mhumiex ħażina, imma jew li titlob bil-kelma talla, ġifieri tippreferi titlob bis-santi, tippreferi titlob bil-kurunelli, tippreferi titlob talb repetittiv ta' kuljum, għandek il-lista ta' talb tiegħek u tgħidha, jew li titlob bil-kelma talla. Ġifieri aħna hawnhekk iridu nagħmlu din il-mistoqsija fundamentali għall-mixja tagħna, jekk aħna għamilniex il-qabża li l-kelma talla issir iktar tassew importanti mhux biss fil-ħajja tal-Knisja, fil-ħajja tagħna. Jekk mod personali, jekk il-parroċċa tagħna għamlitx progress il-mod kif aħna nisimgħu il-kelma u nistudjawha. Forsi wieħed jista' jkollu oġġezzjonijiet u jgħid imma l-Bibja xi drabi hija tqila, jiena ma nistax nifhimha u dan huwa minnu hemm ċerti affarijiet illi biex nifhmu l-kelma talla irridu jkollna ċerta background, irridu nifhmu ċ-ċirkustanzi li fiha nkitbet, irridu nifhmu l-intenzjoni tal-awtur, x'kien qed jgħid, irridu nifhmu x'jiġifieri l-kelma talla hija mnebħa minn Alla. Irridu nifhmu il-komunità li hemm wara il-kidba tal-kodba mqazza għal min kienet indirizzata, irridu nifhmu l-istil li bih il-ġenru letterarju li bih il-kelma kienet miktuba. Ġifieri, ċertament għandna bżonn ċerti għajnuniet. Però ma naħsibx li din għandha tkun raġuni illi tfisser li allura il-kelma talla ħna ma niftuhiex u nwarbuha għaliex. L-ewwel ħaġa għaliex il-kelma ġiet miktuba mill-Ispirtu Santu li nqeda b'mezzi umani. U l-istess Spiritu Santu fl-aħħar mill-aħħar irid ifissirilna fil-qalb tagħna. Jiġifieri aħna meta taqra l-Bibbja għandek vantaġġ wieħed li għandek l-awtur tagħha dejjem miegħek li hu l-Ispirtu talla. Għandek min kiteb dal-ktieb dejjem miegħek l-Ispirtu Santu. Però dan ovvjament jirrikjedi anke l-parti umana tagħna. U llum il-ġurnata grazza talla u fuq dana ma nistgħux ingorru fil-Knisja f'Malta, għandna diversi opportunitajiet fejn aħna nistgħu nitalmu dwar il-kelma talla, dwar il-Bibja. Għandna diversi għaqdiet u movimenti fih dan il-Knisja Kattolika illi qegħdin jibnu l-ispiritwalità u l-mixja tagħhom direttament fuq il-kelma talla. L-ewwel ħaġa. It-tieni ħaġa għandna anke korsijiet ta' talim direttament fuq il-kelma, fuq livelli differenti. Għandna pereżempju korsijiet li jsiru fil-parroċċja minn żmien għal ieħor. Imma aħna kemm nattenduhom? Anke n-nies tal-qadiet u l-movimenti, jekk hemm kors fuq il-kelma talla, inti tibqa' dej bil-laqgħat tiegħek jew bħala għaqda moviment ta' profetta ruħek li tmur għal dak it-talim. Għax ma nistgħux nimmultiplikaw il-laqgħat minn naħa l-oħra għax kulħadd għandu diversi impenji xi jagħmel. Imbagħad għandna korsijiet fuq il-kelma talla illi insibuhom fuq ir-radju.
Għandna programmi reliġjużi illi jkunu speċifikament tagħlim fuq il-Bibbja, fuq il-kelma talla. U dawk huma aċċessibbli għal kulħadd biex jismagħhom. Imbagħad għandna kodba, qari u tagħlim anke bil-Malti fuq il-kelma talla. U dawk ukoll min għandu l-interess jista' bil-Malti u b'lingwi oħrajn jista' jkunu aċċessibbli. Imbagħad hawn Malta għandna korsijiet li jiġu offruti pereżempju minn movimenti bibliċi li jkunu korsijiet ta' formazzjoni anke ta' ċerta ħanidu hekk input ta' ċertu livell li wieħed jista' jattendi għalihom dawn il-laqgħat. Imbagħad għandna anke il-kors universitarju tat-teoloġija li għandna diversi laiċi li jagħmluh, anke nafu wħud li jagħmlu il-long essay tagħhom anke fil-qasam Bibliku. Għandna wkoll xi ħaġa aktarna patrijiet Kapuċċini Maltin fil-Kunvent tal-Furjana, għandna l-Librerija Biblika bl-aħjar tagħlim fuq il-Bibbja li aċċessibbli għal kulħadd li jista' jmur hemmhekk, ma jistax jieħu l-kodba miegħu, jista' jmur hemmhekk u jqatta' ftit ħin ta' qari tajjeb tal-Iskrittura. Anke jara xi ktieb tajjeb u mbagħad jista' jordnah. Ġifieri jeżisti. Għandna diversi modi kif aħna nistgħu nitalmu dwar il-kelma talla. U ma rridux noqogħdu lura. Min ma jridx ma jitallimx. Min ma jridx ma jitallimx. Min irid illum ifittex u jsib. Ġifieri fuq il-livell ta' tagħlim qegħdin ngħidu għandna dan l-aspett. U jiena nixtieq inħeġġeġ anke għandna bil-Malti kummentarji, pereżempju, illi jispjegawna vers tat-Testament il-Ġdid. Għandna serje ta' kodbek bil-Malti. Tajjeb illi hekk affarijiet bażiċi meta wieħed ikun qiegħed jitgħallem il-kelma talla, affarijiet sempliċi ma li għandu jkollu. Għandu jkollok il-Bibbja u nixtieq inħeġġiġkom li jkollna kull Bibbja, stenniklu aktar fiha di. Għandu jkollok atlas Bibliku għax inti meta tara ċerti mapep, ċerta ġeografija tkun tista' tara tgħinek tifhem aktar. Għandu jkollna konkordanza biblika, konkordanza ġifieri inti jkollok pereżempju fejn fin kelma u dik il-kelma issib fejn qiegħda fil-Bibbja kollha. Biex tistudja ftit u tara tidħol fil-font ikollok bżonna. U għandu jkollna kummentarju bibliku. U miegħu dizzjonarju bibliku. Dizzjonarju bibliku għandna anke bil-Malti fejn inti ssib kelma u ssib it-tifsira tagħha fl-Iskrittura. Jista' jkollna kummentarju ftit iktar wiesa' ukoll bħad dizzjonarju iktar wiesa' li flok ilek xi tfisser fil-Bibbja imma jidħollok iktar f'dettalji minn dan għandna wkoll. Imbagħad kummentarju, ġifieri għal kull ktieb tal-Bibbja jeżistu studjużi li jħorġu kummentarju. Ġifieri aħna fuq livelli differenti issib materjal sempliċi u ssib materjal iktar dettaljat, iktar profond, iktar ta' studju. Ovvjament, kulħadd skont anke l-background intellettwali tiegħu, il-background akademiku, kemm għandu ħin xi jrid, però eżistijej llum għandna l-mezzi. Li toqgħod tgħid għax tqila ma nifhimiex mhijiex dejjem vera. Tgħid imma jiena rrid nifhimha, dik il-mistoqsija. Jekk trid għandek il-mezzi biex tifhem. U jiena nara li ħafna importanti deqgħid il-Papa. Il-bżonn li anke nitalmu, anke nistudjaw, neħtlu ftit fil-fond tal-jimsow dwar il-Bibbja, għaliex illum għandna diversi aħwan sara li mhumiex kattoliċi illi narawhom induru bil-Bibbja, narawhom jipritkaw fuq it-television bil-Bibbja. Jikdbu, jikkwotaw kodwa dwar il-Bibbja u xi drabi jinterpretaw il-Bibbja b'mod żbaljat. U dan eżistijej meta nsibu kattoliċi li mhumiex imħarġin fil-kelma talla u mbagħad jitħawdu. U għandna bżonn nieħdu di bis-serjetà kbira. Għax illum m'għandniex biss taħwid minn ma jemminx barra mill-Knisja, imma għandna t-taħwid anke bejnietna l-insara. Meta naqbdu l-Bibbja u kulħadd jinterpreta kif irid hu. Iridu nirrealizzaw li l-kelma talla ġiet mogħtija lill-Knisja. Aħna min qalilna li dawk it-73 ktieb li hemm fil-Bibbja huma il-Bibbja. Min qalilna. Kienet il-Knisja bi proċess twil ta' miet ta' snin li waslet f'kuntest ta' talb u dialogu dwar li huma l-kodba ispirati.
allura jiffurmaw parti mill-Bibja. Għandna diversi kodba oħrajn li jirriferu għal Ġesu anke fi żmien Ġesu li ma daħlux fil-Bibja, mhumiex parti mill-Bibja, xi kultant ikun hemm xi ħadd isemmihom daw l-apokrafi u jippruvaw jakkużaw il-Knisja li l-Knisja daw ħbietom. Il-Knisja ma ħbiet xejn. Kulħadd jista' jsibhom dawn l-affarijiet u l-Knisja taf bihom u tkellmet dwarhom. Ma l-Knisja għamlet proċess li tgħażel x'inhuwa parti mill-kodba ispirati minn Alla ċerti kriterji u x'mhuwiex. Mhux kwistjoni l-Knisja ħbiet xi ħaġa. Ma meta aħna ma nitalmux dak li jiġrilna ma joħroġ xi film, joħroġ xi kittieb, nikdbu xi artiklu u nitħawdu. Taħwit għal xejn, frankament huwa ħela ta' ħin jista' ma jkunx ħela ta' ħin daw ċirkustanzi jekk naprofettaw ruħna biex nitalmu iktar. U hekk għandu jkun meta nisimgħu xi taħwida li toħroġ xi tagħlim żbaljat flok noqogħdu nitkażaw u nikkundennaw nieħdu l-opportunità biex nagħlmu u nitalmu dak li għandna nagħmlu u nibqgħu mixin. Però nixtieq inħeġġiġkom il-kol eżistijaj li nagħmlu iktar l-effort tagħna biex nittalmu sew it-tagħlim tal-kelma t'Alla. U noqogħdu attenti x'nisimgħu. Minant min nitalmu, mhux kull min jaħseb li jaf il-kelma t'Alla jafa, mhux kull min jallem il-kelma bil-forsi jallem b'mod tajjeb. Iġifieri naraw li nimxu mat-tagħlim tal-Knisja. Illum il-ġurnata ssibu faċli, predikaturi fuq it-television jgħidulek il-Knisja Kattolika hija Knisja eretika, itilqu l-Knisja Kattolika jew mal-Knisja tagħna, narawhom bil-Bibja tagħna f'idejhom. Ma dawn noqogħdu ħafna attenti minn dawn l-affarijiet eżistijaj. Għaliex jekk mhux se noqogħdu attenti se jkollna konfużjoni sħiħa anke bl-istess kelma t'Alla. Allura l-bżonn tat-tagħlim. Mat-tagħlim għandna bżonn li nitalmu anke nitolbu bil-Bibja. Ġwanni Pawlu għalilna il-Bibja għandha l-posta unur li xirqilha fil-liturġija tal-Knisja. Aħna fil-liturġija eżistijaj, ma speċjali fil-liturġija tal-Ewkaristija. Aħna naġix momenti li huma importanti indaqs it-tħabbir tal-kelma t'Alla u l-Ewkaristija fis-sens illi nirċievu d-disem u d-dem tal-mulej. Xi kuntant għandna mentalitajiet illi mhux vera nemmnu illi l-ewwel parti tal-Quddiesa l-kelma t'Alla hija importanti daqs it-tieni parti tal-Quddiesa, it-qalbi imqaddes. Meta xi ħadd pereżempju jgħidlek jekk nitlef il-Vanġelu todli l-Quddies, mhix kwistjoni todlok u ma todlokx. Il-Vanġelu, l-ewwel parti tal-kelma, il-qari tal-kelma, l-omelija, hija importanti daqs li titqarben. Mhix inqas u mhix iktar. Sfortunatament aħna xi drabi ollejna il-preżenza ta' Ġesu fl-Ewkaristija, u ċertament għax hemmhekk għandna l-preżenza reali tiegħu, imma skapitu li ma tajniex importanza il-qawwa tal-kelma t'Alla. U llum il-Knisja wara l-Konċilju qed terġa' jgħidilna dawn għandhom l-istess importanza fil-ħajja tagħna. Aħna nitqarbnu bil-kelma t'Alla u nitqarbnu bil-ġisem u d-dem tal-mulej. Aħna ngħixu bil-kelma t'Alla u ngħixu bil-ġisem u d-dem tal-mulej. Dawn ma nistgħux nifirduhom. Ma nistgħux ngħidu waħda hija importanti iktar mill-oħra. Dawn imorru flimkien il-kelma u l-Ewkaristija it-tnejn flimkien huma li jibnu l-komunità. Għalhekk għandha posta unur li xirqilha. Għalhekk aħna l-Vanġelu nbusuh, għalhekk il-Vanġelu ninċensawh, u għalhekk il-Vanġelu nagħtu l-barka bih. Forsi diversi drabi rajtu l-Papa wara anke l-Arċisqof tagħna, wara il-Vanġelu ibirek in-nies bil-Vanġelu l-istess kif inbirku n-nies bl-Ewkaristija Mazza. U dan eżistijaj aħna jridu naraw jekk aħna dil-qabża aħniex nagħmluha, jekk inkella aħna aħniex passivi fil-mixja tagħna. Jekk aħna ma nagħtux l-importanza xierqa għall-kelma, allura aħna se nitilfu ħafna. Il-Papa waħda mill-affarijiet li qed jgħid isma' li hemm bżonn li kull familja jkollha kopja tal-Bibja. Kull familja jkollha kopja tal-Bibja. U dirdu nistaqsuhekk fil-familji tagħna għandniex kopja tal-Bibja. Jekk m'għandniex mur bih vażun, ħuġela tinqas, faddal xi ħaġa żgħira u ixtri kopja tal-Bibja. U toqgħodx tgħid għax il-Bibja hija għalja jew mhix għalja, hija l-ktieb ta' ħajtek. Xejn ma jiswa daqs kemm tiswa hija. Xejn, il-Bibja dejjem ċib tixtriha għaliex hija bla prezz. Il-prezz tagħha taf x'inhu s-salvazzjoni ta' ruħek. Is-salvazzjoni ta' ruħek. Ma niddejqux li naraw li nixtru jkollna kopja. U mhux biss li tixtru kopja li kien qed ninkoraġġixxi n-nies, ixtru kopja l ħadd ieħor.
Ara kif tista' tagħmel biex tmexxi iktar il-kelma t'Alla. U nixtieq nagħmel appell f'dan il-mument, jekk hemm xi ħadd li jixtieq jgħinni b'mod personali, nisponsorjaw il-Bibbja għal min forsi ma tantx jaffordija, u nkun nista' nqassam dawn il-Bibbi għal min jeħtieġ li jkollu l-Bibbja. Jew anke jekk jaffordija ma jridx ma nippruvaw nkunu aħna li nbuttaw il-kelma t'Alla, jekk jixtieq jaqt u nixtieq nagħmlilkom dan appell ħasbuha. Jekk xi ħadd jixtieq jisponsorja Bibbja għal xi ħadd ieħor, waħda, tnejn, tlieta kemm jixtieq, jiena lest illi nilqa' dil-għajnuna biex nista' inxandar u nipromovi il-kelma t'Alla. Anka fih dan il-familji, anka li nagħtuha direttament lin-nies. Il-ktieb fih innifsu l-qari tal-Bibbja tista' ġġib qawwa tremenda. Bniedem jista' jiftaħ anka l-Bibbja bil-kurżità u toqtu kelma, ġraw ħafna sitwazzjonijiet bħal dawn. U bekk in-nies jikkonvertu jibdlu l-ħajja tagħhom. Jekk xi ħadd jixtieq ikun strument fit-tixrid tal-kelma t'Alla, jiena nitlobkom avviżtu tavviċinawni b'mod jew ieħor u kunu nistgħu nagħmlu din il-missjoni flimkien. M'għandna bżonn anke nippromovu kopja tal-Bibbja. Anke l-parroċċi ninvestu tant flus, nonfqu flus fl-armar, fl-isparar, fin-nar, fil-festi, fit-tisbieħ, fit-tibjit, f'manutenzjoni tal-Knisja, fis-sistemi li jkollna bżonn. Ma jimpurtax jekk dawn naħsbu li għandna bżonnhom, għandna bżonnhom ukoll jekk naħsbu li għandna bżonnhom. Però meta smajtu avviż fil-parroċċa jingħad li qed jinġabru flus biex nisponsorjaw il-kelma t'Alla fil-familji tal-parroċċi tagħna. Meta smajtuha? Jekk ma smajtuwiex, jiġifieri fil-parroċċa tagħkom il-Bibbja m'għandix priorità. Sorry. Nistgħu kulħadd jieħu għalih. Għax fiex ninvestu l-flus aħna juri wkoll il-prijoritajiet tagħna. U aħna ma nistgħux noħolmu bi knisja li tiġġedded u nibqu bil-prijoritajiet li kellna qabel, imbi ġdida miġġani ġodda. U dina jridu naraw, kunsilli parrokjali, toqgħodux taħlu ħin, diskussjonijiet għal xejn diversi drabi, meta ma niddiskutux dak l-iktar essenzjali, kif in-nies ħajkollhom f'dan id-dawl din il-kelma t'Alla f'idejhom, kif se nresquhom iktar leha, kif se nxandru din il-kelma, kif se nagħlmu din il-kelma. Laqdiet u l-movimenti ma ninħlewx f'ħafna ħmerijiet, imma jew nibnu fil-verità, niddivulgaw il-kelma t'Alla. Hija tal-biża' u weġa' meta jkollok xi ħadd Kattoliku, jitlaq Knisja Kattolika, imur ma' knisja oħra u jgħidlek Fader jien issa skoprejt il-Bibbja ta'. Mela x'konna qegħdin nagħmlu aħna fi Knisja Kattolika? Jekk ma skoprejtix fi Knisja Kattolika mhix inlumek, imma jekk għandek raġun li ma skoprejtix fi Knisja Kattolika l-Bibbja, jekk int għandek raġun allura ħtija tagħna, u rridu noħdu f'kuxjenza tagħna qudiem Alla. Qed ngħid dan eżistijej biex niftħu daqsxejn moħħna u nħarsu lejn ir-realtà kif inhi u nagħmlu eżami ta' kuxjenza kif għandna nagħmluh. Il-bżonn illi il-kelma t'Alla eżistijej aħna anke naraw li kull familja fil-parroċċi tagħna, fl-għaqdiet u l-movimenti tagħna ikollhom din il-kelma u bil-mod nagħlmuhom kif jitolbu biha u dan narawh anke